Matul in-nofsinhar tal-ġimgħa filgħodu komplew is-seba' Visti fil-Knejjes kollha ta' Malta u Għawdxin li bdew il-ħamis filgħaxija. Din hija tradizzjoni antika. Insara Maltin iduru 7 knejjes differenti u jqattaw ftit ħin ta' ġabra f'kull waħda. Waqt kull vista tinqara talba u parti mill-iskrittura. Isir ftit ħin ta' riflessjoni u jingħadu l-missierna slima u l-glorja. Il-Knejjes fir-Rabat u l-Imdina kienu frekwentati sew minn dawk li għażlu li jkomplu bis-7 żjarat filgħodu. Iżda minkejja l-ammont ta' nies, l-Imdina xorta baqgħet lekk imsejħa belt sikta u nħass is-sens ta' ġabra. Kienet opportunità tajba wkoll għal min iħobb il-wirjiet u l-vari għaliex seta' jżurhom waqt li kien għaddej bis-7 Visti. Fit-toroq tal-Imdina u r-Rabat diversi għażlu li jilbsu l-iswed li jfakkar fid-dieqa tal-insara. Anka t-turisti daru l-Knejjes li f'dawn iż-żminijiet ikollhom dera differenti mis-soltu. L-artal jiżżarma u s-sagrament tal-Ewkaristija jitpoġġa f'post imsejjaħ is-sepulkru. Il-Knisja tħeġġeġ lill-insara jsumu fil-Ġimgħa l-Kbira iżda ma naqas il-bejħ ta' ikel sinonimu ma' dawn iż-żminijiet bħal qaq tal-Apostli, sfineġġ tal-inċova u Kwareżimal. Mhux ftit kienu dawk li wara li lestew il-Visti mill-Imdina u r-Rabat irħewla għal andbar popolari fl-inħawi biex jitrejqu jew b'xi pastizzi nkella assatati tal-inċova. Laqgħet insemmu l-ikel ftit bogħod mir-Rabat u l-Imdina barra l-bibien prinċipali tal-faċilità korrettiva ta' Kordin sar il-bejħ tal-qaq tal-Apostli magħmula mill-persuni residenti.